Għawdex ra bidla kbira minn meta sab gvern li beda jaraħ mutur ekonomiku, bekk illum Għawdex jinsab f'pożizzjoni fejn 6 minn kull 10 Għawċin jaħdmu f'Għawdex stess. Fil-fatt qatt Għawdex ma ra daqstant investiment kapitali fil-waqt li dan r-ritmu li jrid inżamm fi żmien li ġej. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Partit Laburista waqt konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta filgħodu indirizzata mill-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri u d-Deputat Romilda Zarb. Dan propju sena wara li l-poplu tal-fiduċja lill-Partit Laburista biex minn 1000 proposta jwettaq 1000 kisba. F'indirizz tiegħu f'din il-konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Clint Camilleri saħaq li dwar il-Gżira Awċija l-investiment u l-kwalità ta' ħajja tajba se jibqgħu fuq qudiemnet tal-prijoritajiet tal-Awċin. Fakkar fost l-oħrajn kif Għawdex ukoll se jkun hemm wieħed mill-akbar proġetti ta' spazji miftuħa ippjanat fil-qalba tar-Rabat. Mill-aspett ambjentali issa ser ikollna f'Għawdex ukoll wieħed mill-akbar proġetti ta' spazji miftuħa ġewwa iċ-ċentru ta' Għawdex, ġewwa iċ-ċentru tar-Rabat Għawdex. Minn parkeġġ li ma jqux biżżejjed għal popolazzjoni Awċija għal dawk kollha li jżuruna ser nkun qed nibdlu dan kollu fi spazju miftuħ ġewwa l-qalba tar-Rabat Għawdex bil-parkeġġ imbagħad jimxi għal taħt l-art. Min-naħa tagħha d-Deputat Romilda Zarb irrimarkat li bħala poplu maqut ksibna ħafna fl-aħħar snin. Zarb qalet li komplejna nwessaw il-kisbiet fl-oqsma kollha mis-soċjal għad-drittijiet ċivili, mill-ekonomija għal riformi fil-qasam tal-governanza, l-edukazzjoni u ħafna iżjed. Dan fil-waqt li sostniet li rridu nippjanaw għal għada. Irridu nirrikonoxxu l-kisbiet tagħna waqt li nitkellmu u nippjanaw għal għada. Aħna bħala Gvern Laburista kommessi li nkomplu ninvestu fiċ-ċittadini Maltin u Għawċin għax dak kollu li aħna nistgħu nagħmlu biex ngħinu lin-nies aħna nagħmluh. Għamilna ħafna iżda baqa' ħafna aktar xi nwettqu u dan jeħtieġ li nwettquh flimkien.